kbira qed tkun l-istennija sabiex niċċelebraw festa kbira lilna l-xejn qed tikkompetulna għax disajn sena qatt ma lħaqtuna tal-wied burin għax fil-marċi u fit-tiżjien f'idejna jibqa' l-ċinturin kunċert annwali qed nibbrillaw bil-banda nagħmlu suċċess kbir triq il-wied vera destin tar-raħal l-isbaħ każin marċijiet tagħhom rejiet ġbriju kull sena nżidu ġo bil-kirkara nibqgħu l-ewwel u l-aħjar kbira qed tkun l-istennija sabiex niċċelebraw festa kbira lilna l-xejn qed tikkompetulna għax disajn sena qatt ma lħaqtuna tal-wied burin għax fil-marċi u fit-tiżjien f'idejna jibqa' l-ċinturin kunċert annwali qed nibbrillaw bil-banda nagħmlu suċċess kbir hawnhekk qegħdin ġod il-pjazza l-kol maqudin nieħdu pjaċir bl-aħmar libsin b'dan l-armar kollu bidra fin ġmil ta' tiżjien toħolmu qatt li xi darba se tagħmlu bħalna arawna oqogħdu hemm fuq il-suntier jew morru staħbew ġo l-isqaqin hawnhekk qegħdin ġod il-pjazza l-kol maqudin nieħdu pjaċir bl-aħmar libsin b'dan l-armar kollu bidra